Laqda dilettanti modelli ta' knejjes twaqfet fl-1986 sabiex id-delizzju tal-modelli ta' knejjes u dak kollu assoċjat magħhom jerġa' jieħu ruħ. Qabel ħafna mill-modelli tal-knejjes kienu fil-Belt Valletta u l-Kottonera, iżda bil-gwerra ħafna minnhom inqerdu u d-delizzju beda jmur lura. Sakemm twaqfet din laqda, mill-ewwel inkitbu qatt sabiħ ta' membri u ma' żmien baqgħu dejjem jiżdiedu. Illum laqda għandha aktar minn 150 membru, inkluż Luka Muscat ta' 14-il sena, illi lejna tiegħu jarma l-Knisja man-nannu tiegħu. Mudell ta' Knisja li parti kbira minnu kien għamilha in-nannu tan-nanna fi żmien ilu. U jiena u nannu iddeċidejna li nkompluha u nagħmluha Knisja mudell sieħ. Edha isa kamra dejqa u tawalija. Fil-miliet narma isu iktar blabbijat affarijiet li isu jagħtu glorja. U fil-ġimgħa kbira iktar bil-vjola u fil-ġimgħa kbira ma tantx tittarma biex turi l-passjoni ta' Ġesu. U apparti l-Knisja pitteru kol pittura ta' Sagra Familja u eżibija fil-wirja li l-istess Għaqda qiegħda torganizza bħalissa fis-sala tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Il-President tal-Għaqda Vincent Gallia qal l-iskop ta' din il-wirja annwali biex il-membri jeżibixxu dak li jkunu ħadmu huma jew akkwistaw matul dik is-sena. Il-wirja wieħed jista' jsib diversi statwi ta' qaddisin u anke tal-ġimgħa l-kbira u partijiet minn modelli ta' knejjes, jiġifieri dak kollu li hawn fil-wirja nistgħu ngħidu assoċjat jew mal-folklor reliġjuż jew mal-modelli tal-knejjes. Ma jkollniex modelli tal-knejjes għax ħafna minnhom ikunu diffiċli biex jinġarru, ma jkunux portabbli, allura jkunu fid-dar tal-membru ġeneralment u l-membru jagħżel li jġib parti minna del mudell tal-Knisja. Il-wirja fetħet għall-pubbliku fis-27 ta' Frar u għandha miftuħa sas-6 ta' Marzu.